5 żgħażagħ li għandhom bejn l-20 u 28 sena inżammu arrestati wara li tnejn għal ħabta ta' 8 ta' filgħaxija tresqu l-qorti akkużati li ħatfu persuna. One News permezz tas-sit one.com.mt żvela li dawn il-5 persuni ħatfu persuna li jaħdem bħala mekkanik li allegatament seraq van li jiswa ma' 30,000 euro u qattu biċċiet. Nifhmu li l-imputati marru għas sodisfazzjon hekk kif dan il-van kien ilu nieqes għal numru ta' xhur. Il-5 persuni huma Christian Borch ta' 28 sena, Torn Manjon ta' 27 sena, Tyson Grek ta' 26 sena, Bertina Zoppardi u Jeremy Borch li tnejn għandhom 20 sena. L-imputati jinsabu mixlija wkoll li serqu l-imputat 1,000 euro fi flus kontanti u li serqulu ma' xwivet. Quddiem il-Maġistrat tal-Ast Xarmen Galja, l-akkużati ġew mixlija anke b'serq ta' mobile tal-allegat vittma, hekk kif huwa mifhum li fih hemm filmat tal-biċċiet tal-van li allegatament ħa l-vittma. Fil-qorti, il-prosekuzzjoni mmexxija mill-avukati tal-Avukat Ġenerali Karl Muscat u Francesco Refalo u l-ispetturi Rodri Kattart u Sara Kathleen Zerafa spjegaw li l-każ seħħ nhar il-ġimgħa li għadda. Intqal kif il-5 imputati ħatfu lill-allegat vittma minn quddiem il-garaxx tiegħu fit-triq it-Tabija ir-Rabat fejn hawnhekk allegatament daħluh ġovan. Ingħad li l-allegat vittma irnexxielu jiżgiċċa fraħal ġdid u ftit tas-sigħat wara fl-assa tal-Pulizija tar-Rabat mar jagħmel rapport fejn allega li dawn il-5 kienu ħatfuh. Intqal kif il-vittma kien jaf min kienu dawk li ħatfuh. Hawnhekk il-Pulizija bdiet bl-investigazzjonijiet tagħha u sabet il-filmati minn kameras tas-sigurtà li kkonfermaw dak li allega il-vittma mal-Pulizija. Il-prosekuzzjoni żiedet tgħid kif il-Pulizija arrestat 6 persuni. Intqal ukoll kif fl-għada s-Sibt fl-assa ta' Raħal Ġdid daħal rapport ta' serq ta' 6 karozzi mill-allegat vittma. Il-Pulizija spjegat kif il-vittma qed ikun investigat dwar serq u mistenni jitressaq b'akkuż il-qorti. F'awla numru 4 kien hemm 12 l-avukat jiddefendu lill-imputati. L-akkużati kkontestaw l-arrest ta' 4 mill-5 imputati, iżda l-Maġistrat tal-Assa iddeċidiet li l-arresti kienu kollha validi. Id-difiża talbet ukoll il-ħelsien mill-arrest tal-akkużati kollha, iżda l-qorti ma laqgħetx din it-talba. L-akkużati kollha wieġbu mhux ħatja għall-akkużi miġġuba kontrihom. Fil-qorti intqal ukoll kif 4 mill-5 imputati huma riċedivi.